14 kelb u kelba ġew ikkonfiskati wara li nstabu miżmuma f'kundizzjonijiet mhux xierqa f'residenza f'Santa Venera. L-operazzjoni ta' konfiskar saret minn membri mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali fil-preżenza ta' ħaddiema mill-MSPCA. Filwaqt li kienu f'kundizzjoni tajba ta' saħħa, il-klieb kienu fil-ħmieġ, biħud magħluqin fi kmamar. Fost ir-razzet li nstabu kien hemm klieb tal-but, French Bulldogs, Staffordshire Bull Terriers u Yorkshire Terriers. Il-każ qed jitqies bħala wieħed x'aktarx ta' tammir mhux responsabbli ta' klieb ta' ċerti razzets. Sorsi qalu lil One News li allegatament isem sid dawn il-klieb li ġew ikkonfiskati mhux ġdid għad-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali. Sentejn ilu nstab ħatim il-qorti li kien qed iżomm 23 kelb f'kundizzjonijiet ħżiena. F'dak il-każ f'residenza fil-Ħamrun. Il-qorti kienet immultatu 20,000 euro wara l-instab ħati l-maltratt tal-annimali. Dakinhar kien ir-riżulta li f'Awwissu tal-2019 23 kelb u kelba kienu nstabu maqfula f'diversi gaġeġġ u fi stat ta' abbandun fil-ħmieġ tagħhom stess. L-istess klieb dak iż-żmien ma kinux iċċippjati u kienu qed jinżammu f'gaġeġġ li id-daqs tagħhom kien tajjeb għal fnik. Ir-residenza fejn kienu qed jinżammu ma kellix elettriku kienet mimlija ħmieġ mill-intrata sa fuq il-bejt. Kelliema għall-MSPCA Altea Gallia spjegat li kif isir bi klieb oħra li jiġu konfiskati, dawn il-klieb qed jitqasmu bejn numru ta' santwarji tal-annimali fejn jingħataw il-kura kollha meħtieġa sakemm tinqata' is-sentenza tal-qorti. Gallia qalet li l-ħidma tal-MSPCA waslet għal diversi każijiet ta' konfiskar ta' annimali. In-nies tal-MSPCA jaħdmu qatih u jsegwu każijiet mill-qrib biex isalvaw annimali minn idejn nies mhux responsabbli u kultant saħansitra minħall il-mewt.